flimkien nistaw namlu l-avvanzi, flimkien nistaw nsaħu l-futur ta' kull wieħed u wahda minna. Dan kien il-qofol ta' diskors li wassal il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek me tal-ħat filodu indirizz tal Konsil Ġenerali bit-tema politika ta' fiduċja u tama. Huwa permezz tal-Partit Nazjonalista illi partit nazjonalista b'saħħtu nistaw noħolmu li ġit li lil-pajjiż min ma aħna xejn. Wahidna ma aħna xejn. Wieħed, wieħed ma aħna xejn. Imma flimkien aħna nistaw inkunu kollox. Bernard Grekqali minn meta sar kap tal-Partit Nazjonalista sar parti minn familja ikbar u li ta' kull jum ħadem u għadu għet jaħdem sabiex din il-familja tkompli t-saxħax il u t-tikber. li ta' kull jum se jibqa determinat biex jiħu l-aħjar deċizjonijiet għal-Partit Nazjonalista. E kifu għabis Partit Nazjonalista b li jista jisir aktar ġit għal-dan il-pajis. Dak il-li nistaw namlu, irridu namluħ illum. Inutli nipqaw nirriflettu b'nostalġija fuq il-passat, jew noħolmu fil-futur. Il-futur nistaw nsaħħu biss b'dak li nistaw namlu fl-imkien. Bernard Grek tenna l-importanza li kullħat għandu jieġbet ħabel wieħed u jaħdem verament minn qalbu sabiex il-Maltin u lawċin kollha ikollhom dak li verament ixirqilhom. Umu u għamlu dak illi hemm il illum mhux għada, mhux il-bira, mhux b'xi imma il-lum il-koll fl-imkien. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista għamil referenza għal-politiċi li għadhom qed jisirqu l-il-pajis, politiċi li ħatfu l-istituzzjonijiet fejn u dan kollu il poplu jrid illi kollu futur aħjar. Il-poplu jibqa' jaspira li kollu ħajja aħjar. Għalhekk aħna rridu inkunu aħjar biex natu l poplu din it-tama imma u kol il li nofru partit li jistajtiħi l-wens li verament ħajtu tista tkun aħjar. Għal il-gvern laburista għet jaħkem l-kulħad bil-flus u għalek li l-Partit Nazjonalista rrit ikun aktar determinat fejn n-nis joffri l-opportunitajiet li jeħtieġu u ċertezza li kollu gvern aħjar Semma fost oħrajn kif l-Istazzjon Nazzjonali huwa maħtuf mill-Gvern ta' Roberta Bela fejn saħan sitra iċċensura ċensura li l-President Malta George Vella meta tkellem dwar l-abort. Saħaq li minn meta nħatar kap tal-Partit Nazzjonalista mal ewwel komplit il-ħidma sabiex il-Partit Nazzjonalista ikun iktar organizzat, iżda din il-ħidma trid tibqa' u ma tiqafqat. f'qatt. Imma l umiltà trid twassalna l-inserħu iktar fuq xulxin. l umiltà trid twassanna li naħdmu iktar ma' xulxin. L-umilta trid biex nemnu aktar f'xulxin u li għanna bżon lil xulxin biex naslu. Maria Frankalanza, Annet News.